Betta Calero kienet mara minn Bormla li allegatament kellha relazzjonijiet max-xitan bejn fl-aħħar tas-seklu 16 u l-bidu tas-seklu 17. Hija weħlet sentenza ta' 8 snin priġunerija ġewwa il-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu li ma sentenza m'għamlitix kollha hekk kif hija mietet f'Settembru tal-1608 ġewwa dan l-istess palazz. L-istorja ta' Betta hija waħda mill-istejjer li jduru mal-istorja ta' dan il-palazz fil-Birgu. Wan tkellem mal-kuratur Kenneth Kassar li spjega aktar dwar din il-ġrajja. Jidri li l-ewwel darba li tqatt miegħu kellha 6 snin li din qalat ċeba u eventwalment konfessur tal-pariri li tarmalu mejda blikel biex meta jittanta immur ieħor imma ma jqgħodx idejjaqa biex ngħidlek. Terġa' tgħid li ta' 12 sena ramat il-mejda darba minnhom musmat semet ħafna nies jieklu ħafna kommozzjoni ġejjin minn dal-istess farfarello. Wara li din il-ġrajja ġiet riċerkata se tkun qed tintwera waqt kunċert li se jsir madwar il-Palazz tal-Inkwiżitur bejn is-Sibt u l-Ħadd. Spjega aktar dwar dan id-direttur artistiku ta' dan il-festival Elix Vella Gregori. Dan huwa kunċert speċjali huwa kunċert itineranti madwar il-Palazz tal-Inkwiżitur u għad isir bisħab bejn il-kor Kappella Sankta Katerine li huwa l-unika kor tal-irġiel ġewwa Malta u Heritage Malta, speċifikament il-Palazz tal-Inkwiżitur ġewwa l-Birgu. Il-kunċert idur mal-istorja ta' ċerta Betta Calero li kienet waħda mill-priġunieri li spiċċat f'dan il-palazz u anke mietet f'dan il-palazz. Waqt li żorna l-aħħar preparamenti, stajna ninnutaw ukoll kif il-kor se jkun qed ikanta kanzunetti ta' din l-epoka li madwara hija abitata l-istorja ta' Betta Calero. Il-kuratur tal-Palazz tal-Inkwiżitur saħaq magħna kif festival bħal dan qed jagħti il-ħajja lil dan il-mużew. Huwa pjaċir tagħna li naraw in-nies u naraw il-post siti tagħna din jintużaw għal ħafna inizjattivi, partikolarment meta dik l-istess inizjattiva f'dan il-każ tal-proġett artistiku qiegħed jirrakkonta storja marbuta ma' dan il-palazz innifsu. Allura hemmhekk għandek isbuħija ta' proġett artistiku li qed jiltaqa' mal-istorja li jagħmel minn dal-palazz ġojjel ħaj u ġojjel l-uniku għal Gżejjer Maltin.